junior l-lejla t-tajba. Ġemma kena, illi konna din najdu, ma nafux se naqbdu najdu, u f'daqqa wahda f'kemmili najdlek, għanna ġemma epic. Għanna l-ewel van, bulletproof, jekk xej li se jkunet jkun ta' skorta għal-priġunieri, kena l-wasta f'Malta ta' ma nafx kemm il-karkur u papoċ, ikkun retail, blu, sofor u homor ta' dik il-kumpanija Ġermaniża, insomma, mhux se nagħmel riklami. Imma jekk xej irridu nagħmlu riklam kbir ħafna lill-ħobża Maltija, sinjuri, għaliex għadha kemm ġiet aċċettata b'mod uffiċjali issa fil-lista tal-UNESCO. Allura proset il-ħobża Maltija, proset jekk għandkom xi ħobża ħdejkom apprezzaw għax għandkom wirt dinji tal-UNESCO ħdejkom. Isma' u fl-aħħar fl-aħħar ġi. Ċe ġiet. Ġiġi, isma' guri kbira lill-Ira u lill-Xon Gravina, bravi! Batnilkom xi ħaġa ma' ġekkita, ma naħseb kienieta diġà. Imma sabha, kienet ġimgħa li stajna minnha festa kbira, eh? Kieku ma ġewx daw tal-fejrows u rrovinaw kollox imma proset kbira lit-tim nazzjonali Malti jekk xejn fl-aħħar inaqadna kollha wara xulxin wara l-bandiera Maltija u ma nafx kemm kien hawn eċitament il-ġimgħa. Imma bravi ħafna il-plejers tat-tim nazzjonali Malti. Il-ġimgħa l-oħra tkellimna mal-kardinal elett. Lis of Mario Grech u rridu nmenaw nkoplu nawgurawlu. Però dil-ġimgħa taħt mhux se nitkellmu ma' Papa Franċesku għax naħseb illi kien hemm ftit torbulenzi minħabba dik il-like li saret jiena nittama li kien il-social media manager tiegħu illi għamel dik u mhux hu imma aħna konvinti mill-Papa Franċesku. Ġifieri mhux se nitkellmu fuq hekk żgur. Sinjuri, se nitkellmu fuq xi ħadd illi kif naqbad ngħid? Kien diffiċli għalih u rrid nirringrazzja ħafna lit-tim ta' serata Ron u lit-TVM li ħadmu ħafna biex ikonna dan il-link. Xi ħadd li kif naqbad ngħid, mhux kulħadd jissapportih, jiġifieri hemm ħafna nies li ma tantx iniżluh ukoll. Lele mhux ġejt se nazzappardi, lele. Imma somma dana huwa xi ħadd li għamlulu ħafna b'saten fir-roti, ma ħallewx jaħdem bħal speċi. Le mhux Adrian Delija. Imma somma xi ħadd li għandu l-istat ta' xagħru orribbli. Lejna jħassra. Le mhux Peppi, le mhux Peppi. Isma' tinsemmu l-Peppi, awguri kbira lill-Peppi għall-unur kbir li rata u ħaqqu. Awguri bil-qalb, Peppi, awguri kbira ħafna. Li kienet ġimgħa fejn rajna lis-segretarju parlamentari Rozjenku tajjar tkun it-tarka tal-ugwaljanza. Brava, bravissima. U kienet ukoll ġimgħa fejn rajna il-membru parlamentari Ewropew, Roberta Metsola, illi ssir Viċi President fil-Parlament Ewropew. Allura irridu minn hawn ngħidula ma somma, ninaqdu ma' kulħadd, jew kważi kulħadd, u ngħidula. Ma somma, is-serata rrid tajba, sinjuri!